I had a dream the other night. Nsellem lil kulħadd f'da żmien ta' inċertezzi u dubi, però dan il-messaġġ nixtiequ li jkun pożittiv u nittama li intom kollha qed tgħixu dan iż-żmien bl-iktar mod sabiħ u pożittiv u forsi minnu ingawdu l-affarijiet jew in-nies ta' madwarna li s-soltu fil-ħajja ta' maġla ta' kuljum ma jnexxinniex. Jiena miegħi għall-video għandi lil-lejla qed nipprova ngawdiha kemm jista' jkun u jekk nagħmlu dan kollu flimkien noħorġu minn din il-fażi iktar malajr u maqudin iżjed.